L-istudenti tas-sekondarja li jagħmlu l-eżamijiet tas-SEK fl-Inġinerija u l-Informazzjoni Teknoloġika issa jistgħu jiksbu wkoll ċertifikat ta' diploma f'livell 3. Dan permezz ta' proġett li tnieda 3 filgħodu li jippreżenta l-kunċett ta' MCAST Partner School. Permezz tal-proġett il-Kulleġġ San Benedittu se jidħol f'kollaborazzjoni mal-MCAST biex jipprovdi programmi ġodda ta' edukazzjoni u taħriġ vokazzjonali lill-istudenti tal-iskola sekondarja fil-qasam tal-inġinerija u jew tat-teknoloġija. Dan kif sa issa programmi ta' dan it-tip f'suġġetti vokazzjonali partikolari fl-iskejjel kienu jwaslu biss sa' ċertifikazzjoni tas-SEK maħruġ mill-Università ta' Malta. Fisser aħjar dwar dan il-prinċipal tal-MCAST Stephen Kakija. Apparti s-suġġetti tal-METSEC f'dak is-suġġett jistgħu wkoll iġibu il-diploma f'livell 3 tal-MCAST dawn is-suġġetti. Bekk aħna tinfirxu iktar l-edukazzjoni vokazzjonali fl-iskejjel sekondarji. Barra minn hekk l-industrija lokali se tkun qiegħda toffri riżorsi umani kif ukoll dawk fiżiċi sabiex la darba jibda t-tagħlim ikun jista' jseħħ anke fuq il-post tax-xogħol. Michael Bondin, il-kap tal-iskola ta' San Benedittu, qal li permezz ta' dan il-proġett l-istudenti li jażlu dan il-programm se jibbenefikaw mhux ftit anke biex ikunu mħejjija aħjar għad-dinja tax-xogħol. Żied li jikkalkulaw li fi żmien 3 snin oħra, il-Kulleġġ San Benedittu se jkun qed jaqgħad grupp ta' madwar 25 student li se jkun qed jingħata dan iċ-ċertifikat. B'dan il-mod ukoll l-istudenti tagħna ħajkunu qegħdin jibbenefikaw billi jigwadanjaw sena u malli jmorru għall-MCAST jidħlu mill-ewwel għad-diploma fil-livell 4 avvanzata.